Fl-ewwel kwarta din is-sena żdiedu l-vjaġġi bil-baħar bejn Malta u Għawdex. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO uriet li n-numru ta' vjaġġi bejn il-fliegu fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena laħqu ftit iżjed minn 7,300. Din fissret żieda ta' 34.4% fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. L-akbar ammont ta' vjaġġi bil-baħar bejn Malta u Għawdex saru fi frar, ix-xahar li fih isir il-Karnival, festa li tixbed ħafna nies lejn in-nadur. Fi frar saru kważi 2500 vjaġġ jew 34.1% tal-vjaġġi kollha li saru bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena. L-NSO spjega li f'dawn l-ewwel 3 xhur qasmu l-fliegu aktar minn 1 miljun ruħ. Dan fisser tnaqqis fin-numru ta' passiġġieri u karozzi li vjaġġaw bejn Malta u Għawdex. Fit-tieni xahar tas-sena vjaġġaw l-akbar numru ta' passiġġieri. Fil-fatt bil-baħar vjaġġaw kważi 430,000 ruħ li fisser 41.4% tat-total ta' passiġġieri li qasmu l-fliegu bejn Jannar u Marzu. L-aktar jiem impenjattivi għal port taċ-Ċirka kienu il-ġimgħa u s-Sibt. Fil-fatt f'dawn il-jiem in-numri magħduda flimkien qabżu il-186,000. Dan fil-waqt li l-port tal-Imġar ra l-akbar numru ta' nies il-ħattu 2. Il-numru ta' nies magħduda flimkien li vjaġġaw mill-port tal-Imġar f'dawn il-jumejn qabżu il-176,000. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.